Wara 3 ġimgħat sħaħ ir-riżultati tat-testijiet tad-DNA għadhom ma waslux għand il-maġistrat u l-identità tal-katavru li nstab b'Riżebbuġa tibqa' mhix magħrufa. Il-katavru kien instab il-ħamis 14 ta' Lulju wara li persuna infurmat lill-Pulizija li f'sit qrib Ardalam kien hemm ġisem ta' raġel mejjed. L-irkupru ta' dan il-katavru mill-post involva operazzjoni delikata minħabba l-istat qawwi ta' dekompożizzjoni li nstab fih. Fil-fatt mas-sejba il-katavru ma setax jiġi identifikat u l-unika konferma li ngħatat fis-sigħat immedjati ta' wara s-sejba kienet li l-vittma kien raġel. Lanqas l-awtopsja li saritlu fis-sigħat sussegwenti ma serviet biex tkun stabilita l-identità biex kien fadal biss ir-riżultati tat-testijiet tad-DNA li setgħu waslu biex il-vittma jiġi identifikat. Iżda minkejja li għaddew 3 ġimgħat sa issa għadu ma wasal l-ebda riżultat tad-DNA, b'esperti jgħidulna li dan jista' jkun dovut għal fatt li l-katavru kien ilu fil-post u allura id-dekompożizzjoni tiegħu kienet avvanzata sew. L-istess esperti qalulna li kif jaslu dawn ir-riżultati l-ewwel ma jmorru għand il-Maġistrat Inkwerenti Gabriella Vella li qed tmexxi inkjesta dwar din is-sejba. Dawn ir-riżultati mbagħad jiġu moddija għand il-Pulizija li min-naħa tagħhom jħorġu stqarrija bl-identità tar-raġel. Is-sejba tal-katavru f'Birżebbuġa seħħet ftit ġimgħat wara lejbien ta' żewġ anzjani irġiel. Fit-28 ta' Ġunju, Charlie Fino kien ħareġ mir-residenza San Vincenz de Paul u ma reġax daħal lura. Fino għandu 83 sena u jbati mid-dimensja. Jumejn wara lejbien ta' Fino, l-Pulizija rrapportaw lejbien ta' raġel ieħor Salvo Bonnici. Dan l-anzjan għandu 70 sena u jgħix il-Gudja u s'issa ilu nieqes aktar minn xahar.